Qabel Jorgen Fenech ġie arrestat, Keith Schembri kien għamel nofsija jitkellem miegħu lejlet li Fenech kien ser jitlaq minn Malta biex skontu isewwi d-dajsa, Keith Schembri qallu jidhirlek li ħadd tagħmel sew kif qed jiżviluppaw l-affarijiet. Sa dakinhar isem Jorgen Fenech ma kien ħareġ imkien. Fil-qorti ħareġ ċar illi Keith Schembri kien jaf sew fejn waslet l-investigazzjoni, kienu illi kellem lill-pulizija biex jagħtu go-ahead sabiex jiġu l-FBI u jinvestigaw l-assassinju ta' Caruana Galizia. Kienu illi kien jitkellem direttament b'WhatsApp mal-ispettur Arno. Keith Schembri konferma illi hu ħabib ta' Jorgen Fenech, kienu jsifru flimkien, kienu jitkellmu b'WhatsApp u saħansitra kien imur fuq il-jott ta' Jorgen Fenech. Jikkonferma wkoll li kienu tkellmu qabel ġie arrestat biċ-Chief of Staff fi il-pariri. Keith Schembri kien jaf li Jorgen Fenech huwa fost is-suspettati u kellu l-spotlight fuqu. Lil Keith Arno, illi mexxa l-investigazzjoni, Schembri ma qallux li huwa ħabib ta' Jorgen Fenech. Mistoqsi ħax il-bżonn illi jgħidlu, Keith Schembri wieġeb le. Dan kollu ħareġ mill-qorti jekk kif komplit il-kawża kostituzzjonali li fetaħ l-imprenditur Jorgen Fenech fil-konfront tal-ispettur Keith Arno. Schembri xiet illi waqt tfittxijiet li saru f'Kastilja u fil-villa tiegħu ġew elevati xi karti u apparat elettroniku. Qal ukoll illi ma kellu l-ebda rwol fis-servizzi segreti. Fil-qorti Schembri insista li qatt ma qal xejn lil Jorgen Fenech għalkemm barra l-qorti ma wieġeb l-ebda domanda ta' Net News. Kiet possibbli ma kellekx laptop Kastilja, kont tuża laptop, kellek computer forsi? Ħankun tartu neħtaħlu intom floki. Inti għat li m'għandek xi taħbi, però rriżenjajt, għaliex? Bonġu lilek ukoll, però jekk tweġibni nafrek. Bajt tiddefendi lil Jorgen Fenech ħarġet il-bieraħ mill-Keith Arno. Nitkellem fuq il-kumpanija li inkixfet il-bieraħ fir-rapport tal-Igra. Intant, fit-testimonjanza tiegħu l-ex Chief of Staff ta' Muscat ikkonferma il-laqa li kellu f'Kastilja ma' dak li huwa konsidrat bħala il-middleman fl-assassinju Melvin Tewma u spjega kif Tewma kien talbu ġob.